Il-qdusija tiegħu il-Papa Franġisku beda żjara apostolika ta' 6 ijiem fil-Kanada. Minkejja l-kundizzjoni fraġli ta' saħħtu, il-Papa Franġisku fl-età ta' 85 sena xorta għażel li jħalli l-Vatikanu jivvjaġġa f'pajjiż ferm il-bogħod minn Pjazza San Pietru u qed isejjaħ din iż-żjara bħala pellegrinaġġ ta' penitenza. L-ewwel attivitajiet tiegħu jibdew it-tnejn. F'dan il-vjaġġ storiku bi-skop l-Isqof ta' Ruma mistenni jitlob apoloġija formali lill komunitajiet indiġeni li fil-passat soffrew abbużi fl-iskejjel tal-Knisja madwar il-pajjiż. Il-Papa qed jittama wkoll li jtaffi ftit mill-ferita ta' dawn il-mijiet ta' persuni li batew minħabba membri fil-Knisja Kattolika. Fost l-oħrajn il-Papa se jżur il-provinċi tal-Alberta u Quebec. Fil-passat madwar il-Kanada 150,000 tifel u tifla ġejjin minn komunitajiet indiġeni differenti kienu ttieħdu fi-skejjel apposta bi-skop li jinqerdu l-kulturi u l-lingwi indiġeni. Il-Knisja Kattolika kienet tmexxi 70% ta' dawn l-iskejjel residenzjali u kien hemm madwar 130 skola mifruxa mal-pajjiż. Bl-aħħar skola kienet għalqet fl-1996. F'rapport li ġie ppubblikat fl-2015 ħareġ kif dawn l-iskejjel seħħew mijiet ta' abbużi bosta kienu jiddeskrivew din is-sistema bħala ġenoċidju tal-kultura. Episodju xokkanti kien meta riċentament instabu mijiet ta' katavri ta' tfal f'siti fejn kien hemm dawn l-iskejjel. Intant id-delegazzjoni tal-Vatikan ħallit Ruma b'titjira mill-ajruport ta' Fiumicino li waslet il-Kanada l-ħabta tal-11 u 20 ta' filgħodu ħin Kanadiż.